Il-laqa li kenna aktar kmini din il-ġimgħa tal-Ministri fil-Zona Euro, il-Eurogroup, u l-għada fost il-Ministri tal-Unjoni Ewropea kollha, l-Ecofin, is-suġġett kien dwar it-tkabbir ekonomiku. Qiegħed fuq il-sin kulħadd. Għaliex mingħajr it-tkabbir ekonomiku mhux se jkun hemm il-waqa tal-unemployment, jiġifieri tal-qgħad li huwa għoli ħafna fl-Ewropa f'ħafna mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Għandna perjodu fejn fil-waqt li żewġ blokok kbar bħalma hija Ċina minnaħa waħda u l-Amerika minnaħa l-oħra fejn qed ikollhom tkabbir tajjeb, l-Ewropa issa ma tridx tieħu r-ruħ. Baqgħet taħt il-kontroll ta' regolamenti iebsa, programmi ta' austerità fil-passat, u ma tistax toħroġ biex tiġbed dak l-investiment sew minn l-Unjoni Ewropea stess, u anke investiment globali biex ikun hemm dak it-tkabbir. Mingħajr investiment ma jistax ikun hemm tkabbir. U allura ċertu pajjiżi bħalma hija Franza u anke l-Italja, smajna l-Prim Ministru pereżempju tal-Italja Renzi u tal-President Franċiż Hollande, qed jgħidu isma' jekk aħna irid ikollna dak tkabbir, għalfejn ma forsi inradbu ftit ir-regolamenti dawn li d-deficit bil-fors irid jaqgħod taħt it-3%. Taw żewġ pajjiżi, id-deficit tagħhom huwa l-fuq minn 3% u biex ikollhom investimenti iżjed sejhom fuq iżjed u allura jkabbru d-deficit. U l-Unjoni Ewropea jgħidulhom li r-regolamenti huma għal kulħadd. U dik kienet id-diskussjoni li kellna f'dawn il-meetings, żgur illi ħadd ma jrid imur lura u jgħid illi ninsew ir-regolamenti li aħna huma importanti biex id-djun ta' dawn tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea jaqgħu u d-deficit jaqgħu. Però minnaħa l-oħra, kont titkellem dwar flessibilità. Jiġifieri inti irridu naraw b'mod ġdid biex naraw kif san nħajru l-investiment u wkoll speċjalment dwar riformi strutturali. Daw riformi tfisser fis-suq tax-xogħol, fil-mod kif inħarsu lejn ħafna sistemi tas-saħħa, tal-edukazzjoni. Però b'mod li jkunu iktar effiċjenti dawn huma dar riformi, b'mod però armonizzat, mhux kull pajjiż jagħmel tiegħu indipendentement minn l-ieħor. Żgur li l-quddiem sa nkellimkom dwar dawn is-suġġetti għaliex sa jkunu l-qafas li fuqu l-Unjoni Ewropea trid tara t-tkabbir ekonomiku għal quddiem. Nieqaf hawnhekk u nsellmilkom.